u l-Partit Laburista u l-Gvern Laburista illi paroli si fatti no. Ex-tqarr il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil waqt li kienet jindirizza attività politika f'Taslima nhar l-erba' filgħaxija. Fl-istess ħin Simon Busuttil reġa' qal li hija sfortuna kif il-Partit Nazzjonalista ma jafx jiftaħar b'dak li għamel. Sfortunatament aħna tal-Partit Nazzjonalista ma niftaħrux b'xi ħaġa illi nkunu diġà għamilna. Dwar id-drittijiet ta' persuni omosessuali Busuttil qal li huwa jixtieq li dawn ikunu integrati bl-aħjar mod fis-soċjetà, anke jekk fil-Parlament astjena dwar l-Unjoni Ċivili. Għaliex aħna nemmnu illi l-persuni gej fis-soċjetà tagħna huma parti integrali mis-soċjetà tagħna. Għaliex le? Illi aħna għadna mela le. Fuq dik aħna sejrin nastjenu għaliex ma nistgħux naqblu magħha bil-mod kif inhi. F'Taslima wkoll Simon Busuttil tkellem dwar l-ekonomija. Ftit ġimgħat wara li Malta laħqet il-mira tad-deficit u jiem wara li tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea kien wieħed pożittiv, Simon Busuttil għalhekk. U le, fejn tidħol l-ekonomija ma nħossux illi dan il-gvern qiegħed imexxi sew.